Bħala ġew okkażjoni aħna ferm sodisfatti bil-miżuri li ġewhom kif ġew imħabbra fil-budget u sodisfatti fuq diversi livelli. Aħna bħala heading anke bħala sqarrija uffiċjali din ngħidu pjanar ekonomiku għat-tissieħ tas-soċjetà u frott ta' suċċess ekonomiku li qed isarraf fil-pajjiż u għandek diversi miżuri li qed jgħinu l diversi faxex tan-nies għandek il-housing soċjali, il-kirjiet, għandek allowances, servizzi soċjali, pensjonijiet, pensjoni tad-diżabilità, għajnuna medika għal min ma jiflaħx iħallas. Għandek diversi miżuri, firxa sieħa ta' miżuri fl-edukazzjoni, l-estensjoni ta' trasport, xejn, biex ħadd ma jibqa' lura fis-soċjetà tagħna. Huwa importanti li dan kollu qed isir f'kuntest li llum tru l-Eurostat għadu kif ġie mħabbar kemm għamel b'surplus il-pajjiż is-sena li għaddiet. Il-gvern qed ikompli jipprevedi li jagħmel dan surplus ieħor jirreġistra dis-sena, imma wkoll qed ikompli jgħid li barra li jqassam dan il-ġid qed jipprepara l-futur b'diversi miżuri kemm awtoritajiet bħal TechMT biżgur jiggarantixxi u jiddiversifika l-ekonomija Maltija u jkun hemm tkabbir ekonomiku u jobs ta' kwalità għal ħaddiema u ċittadini Maltin. Kif ukoll qed ikompli jnaqqas id-dejn nazzjonali li jkun ifisser li iktar flus ħajġu ġenerati fl-ekonomija, iktar flus fi bwiet tal-ċittadini Maltin biex ikollhom livell ta' għejxien diċenti u aħjar milli hemm.